Kella tkun għodwa imdemmija fil-Marsa meta fil-5 ta' filgħodu l-Pulizija kienet infurmata b'katavru mitluq mal-art bi swit karozza fi triq Simpson. Il-katavru madamx ma kien identifikat mit-tpinġijiet fuq idu l-leminija bħala Sylvester Farrugia ta' 25 sena miż-Żurrieq. Min marki ta' dem li nstabu fil-karozza u l-ħġieġa ta' wara li kienet infarka jidher li l-vittma kien rikeb fis-sit ta' wara tal-karozza meta ntlaqat b'tir f'daru. Madana kollu t-tir ma qatlux immedjatament kif jidher li rnexxielu joħroġ mill-karozza iżda ċeda l-ġrieħi. Mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija riżulta li l-vettura tat-tip Toyota Starlet li ħdejha nstab mejjed Farrugia kienet ilha misruqa għal din l-aħħar sena u l-pjanċi li għandha waħla magħha wkoll insterqu minn vettur oħra. Iċwievet tal-karozza ma nstabux fuq ix-xena tad-delitt u sorsi fih dan il-Pulizija qrib One News għalulna li dan iwassalhom biex jaħsbu li żagħżugħ kien akkumpanjat minn persuni oħra u li kienu fi triqithom biex jikkommettu xi reat kriminali. Kien dak il-ħin il-persuna jew persuni oħra għaddew mit-triq, sparaw it-tir u ħarbu. Għalkemm hija triq residenzjali persuni li kienu fuq il-post waqt il-Pulizija kienet qed tinvestiga saħqu li ma semgħu ebda sparaturi fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Għadu mhux magħruf kemm il-persuna irresponsabbli għal qtil taż-żagħżugħ Żurrieqi, iżda l-Pulizija ssekwestrat il-filmati tal-kameras tas-sigurtà li hemm fil-viċinanzi biex tistabbilixxi l-attività li kien hemm fi-triq fil-ħin tad-delitt. Għalkemm Farrugia kellu kondotta nadifa kien magħruf sew mal-Pulizija brabta mas-seru u drogi. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assant Nivella li ħatar diversi esperti biex jassistu fl-inkjesta. Dan huwa t-tieni delitt għas-sena 2017 kif eżattament ġimagħtejn ilu inqatel Victor Calleja ta' 65 sena bomba fil-karozza. Dan id-delitt ukoll seħħ fil-Marsa.